Għal-jum ieħor il-Prim Ministru Abela għażel li jitfa' taħt it-tapit kemm il-problemi li qed jolqtu l-poplu Malti u għawċi kif ukoll il-karba tagħhom. F'diskors waqt attività politika f'Għawdex huwa njora kompletament l-eluf ta' persuni li protestaw matul il-jum tas-Sibt kontra l-proposti li qed jimbotta l-Gvern dwar l-ippjanar. Injura wkoll li talbit tal-Awċina l-investiment li Għawdex ma jistax jgħaddi mingħajrhom. Dan kif fost numru ta' proġetti li qal li għandhom isiru f'Għawdex kien hemm skiet itarrax dwar investiment fil-Qorti tal-Ġustizzja u l-isptar ġdid f'Għawdex li ilu snin jiġi imwiet. Robert Abela żellin jura wkoll il-problemi li dwarhom tkellem il-Ministru tiegħu stess Clyde Caruana fosthom dawk tal-popolazzjoni Maltija li dejjem qiegħda sonqos. Tant li jekk il-pajjiż jibqa' sejr b'din ir-rata se jkun hawn iktar barranin mill-Maltin. Minflok Robert Abela għażel li jibbaża d-diskors politiku bl-attakki fuq il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch u anke fuq l-akademiku George Fitan żammit li jinsab inkarigat bil-manifest elettorali. Mela, l-aref li ieħor il-professur li ieħor li qed jiktbilhom il-manifest. Dak kien qed jiktbu taħt Bernard Grek. U issa kompla jiktbu jibnieh taħt Alex Borch. B'dawn l-attakki komplu b'mod inkredibbli mill-Ministru Giulia Farrugia Portelli. Dan kif jidher li d-diskors ta' inklużjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ma niżel xejn tajjeb mal-kabinett ta' Robert Abela. Kif il-Ministru Giulia Farrugia Portelli spiċċat tagħmel l-indirizz tagħha tattakka dan id-diskors ta' Alex Borch. Ġie Super Alex Borch u fl-ewwel ġimgħa tiegħu beda jippriedka illi se jkun tal-aħmar u tal-abjad bil-mod naqroħra u jitgerfex fil-George Cross jonqsu. Bl-istess Ministru tispiċċa anka tajjer lin nazzjonalisti. Milli nostu żana farizej ma' ġembi, miskom tistħu. Marija Borch, għal Net News.